Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zalmi Demek tkellem mal-Independent fejn qal li realistikament l-elezzjoni għal kap nazzjonalista trid tkun deċiża qabel il-festi tal-indipendenza. Madankollu fisser li d-dati eżatti jitħabbru mill-Kummissjoni Elettorali immexxija minn Peter Fenek li kien ħapost Gejtu Vella meta dan irreżenja ġimgħa biss wara l-inħatar. Ta' fema simili wkoll huwa l-President tal-Eżekuttiv Alex Perici Kalaxxone li mal-istess gazzetta qal li wkoll irid li t-tellija għall-kap issir sat-tieni ġimgħa ta' Settembru. Jekk iżjed minn żewġ kandidati jikkontestaw l-elezzjoni wara li għaddu mill-proċess ta' verifika, jissejjaħ Kunsill Ġenerali Straordinarju ieħor biex il-kunsilliera iniżlu l-kandidati għal tnejn. Dawn imbagħad imorru quddiem it-tesserati biex issir l-għażla finali. Fost il-kandidati se jkun hemm żgur il-kap attwali Adrian Delija li diġà konferma li se jitfa' ismu. Kontrih hemm imsemmija li joħorġu Bernard Grech li l-ġimgħa li għaddiet inqabad jikkonfoffa ma' Jason Azzopardi f'ħanut tax-xorb ta' Sliema. Jissemmew ukoll ismijiet bħal Roberta Mezzola u dik li kienet imbuttata lis sir kap tal-Oppożizzjoni flok Delija Teris Komodini Kakija. Għadu mhux magħruf se jagħmlu ismijiet oħra bħall-avukat Joe Giglio u Mark Anthony Sammut. Kif kien żvela One News, il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil qed taħdem biex ma tirripetix l-iżball li għamlet fl-2017 u se toffri għażla vasta ta' kandidati li joqtu gruppi differenti ta' nazzjonalisti sabiex jiżguraw li Delija ma jiġix elett mill-ġdid. Dan minkejja li l-favorit assolut tal-fazzjoni Busuttil huwa Bernard Grech. Min minn dawn jasal għal vot quddiem it-tesserati se jkollu l-barka u l-appoġġ sħiħ tal-fazzjoni Busuttil.